Sir President, Dr. Grech, Kaptal Partit, Sinjura Grech, Konsiljera, Deputati u Mistiedna. Xtaqt nibda dan id-diskors tiegħi billi nirringrazzjak Kap tal-Istedina u nirringrazzjak ukoll talli jogħġbok tiftaħ dan il-Kunsill Ġenerali propju minn ġewwa Għawdex, il-gżira li jiena nsejħilha dari u li tanti għall-qalbi. Dan juri li Għawdex u l-Awċin għadhom fl-għoli tal-aġenda politika tal-Partit Nazzjonalista. Dan huwa Kunsill Ġenerali li għandu ċerta importanza fil-fehma tiegħi iktar mis-soltu. U dan għaliex hija tisir f'mument diffiċli, delikat u partikolari fl-istorja ta' Malta. Illum għażilt li nitkellem dwar l-isfidi partikolari li għaddej minnhom pajjiżna bħalissa. Però se nkun qed nitratthom fil-qosor mill-lenti tiegħi personali bħala Għawċija, bħala avukat prattikanti ġewwa Għawdex, u anke mill-lenti tiegħi bħala mara miż-żewġa li flimkien ma' żewġi qed irrabbi li żewġu li tagħna u nippruvaw nrawmu fihom valuri bħall-onestà u l-integrità li sfortunatament aktar ma jgħaddi żmien aktar qed narawhom jitwarbu għal ġenb. L-isfida ewlenija li għandu quddiemu pajjiżna bħalissa hija bla dubju ta' xejn it-poġġija ta' Malta fuq il-lista il-griża maħruġa mill-FATF. Forsi hawn min jistaqsiw jgħidli imma allura l-pandemija tal-COVID-19 mhux aktar importanti mill-grey listing. It-tweġiba tiegħi hija li t-tnejn li huma għandhom riperkussjonijiet serja għall-pajjiż u jeħtieġu għaqal u kawtela mill-mexxejja tagħna biex nilbuhom u noħorġu minnhom. Dan fejn titħol il-pandemija rajnieh tul din l-aħħar sena u rġajna rajnieh ukoll dak li ġara fl-aħħar jiem. Però ma ninsewx illi fil-waqt li l-pandemija qegħdin niġġilduha mal-bqija tad-dinja u ġiet fuqna mingħajr mistenni, il-grey listing ġie fuqna għax ġibnih bidejna u rridu naffaċċjawh weħidna u noħorġu minnu weħidna. Jien illum xtaqt inħares lejn dan mill-għajnejn tal-Awċin u mill-għajnejn taż-żgħir. Min huwa żgħir? Dan huwa dak il-ħaddim li jaħdem li jwarrab xi ħaġa għal ġenb u jara li wliedu u familtu ma jonqoshom xejn. Huwa dak il-pensjonant li jagħmel omru jaħdem u li llum wasal biex igawdi dak li jirnexxielu jaħdem għalih omru kollu u dak li blaqal tiegħu jirnexxielu jibni. Huwa l-ħaddim is-sinsla tal-ekonomija ta' Malta fejn huwa r-riżors umana f'pajjiż nieqes mir-riżorsa naturali. Dan huwa l-persuna li jiena niltaqa' miegħu kuljum permezz ta' xogħli. Għalih dan id-diskors kollu fuq il-grey listing ma tantx jolqtu għaliex forsi jaħseb illi l-effetti ta' dan lilu mhux se jolqtuh, però l-effetti tal-grey listing anke lilu laħqu u se jkomplu jilħquh. Nibda biex nispjega illi fi kliem veru sempliċi il-grey listing tfisser il-komunità internazzjonali tilfet il-fiduċja f'Malta. Malta bħalissa għall-investitur barrani li jrid jiġi hawn biex jinvesti biex joħloq ix-xogħol u biex ikompli dawrilna r-rota qiegħda tiġi warning label. L-investitur qed jiġi mwissi biex joqgħod attent għaliex Malta għandha ċerti difetti fis-sistema tagħha li jagħmluha vulnerabbli għal ħasil tal-flus u għal korruzzjoni. Allura jekk jiena investitur serju, naturalment Malta mhix se tkun attraenti għalija, imma semmur ninvesti flusi f'pajjiż li m'għandux warning label. Malta diġà tibda biżvantaġġ għaliex hija żgħira meta mqabbla ma' pajjiżi oħra. Tul is-snin li għaddew mill-indipendenza lil hawn, gvernijiet suċċessivi ħadmu b'suċċess biex dan l-iżvantaġġ aħna nilbuh. U rnexxielna anke billi llum nagħmlu parti mill-Unjoni Ewropea grazzi għall-Partit Nazzjonalista u anke parti miż-żona tal-Ewro. Però dan kollu issa qiegħed friskju li jinħadd u beda jinħadd għaliex issa l-investitur qed jiġi mwissi biex jipproċedi b'kawtela kbira jekk se jinvesti f'Malta u għalhekk aħna ħloqna żvantaġġ fejn ma kellniex. U hawnhekk jiena se nibda billi nagħti eżempju li jiffoka partikolarment fuq il-pożizzjoni attwali ta' Għawdex. Il-pandemija jekk xejn għalmitna f'Għawdex li l-ekonomija tagħna hawnhekk hija wisq ibbażata fuq is-setturi tat-turiżmu, tal-bejħ tal-proprjetà u tal-kostruzzjoni. Hemm kunsens bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni li l-ekonomija ta' Għawdex għandha bżonn li tiġi diversifikata biex jinħolqu niċċa oħra b'mod speċjali dawk li ġejjin permezz ta' investiment barrani fl-oqsma tad-diġitalizzazzjoni u tal-ekonomija l-ħadra. L-ekonomija Għawċija għalhekk għaddaqs illum ma kellha bżonn l-investiment barrani. Huwa fatt magħruf statistikament li l-produttività tal-gżira Għawċija hija anqas minn dik ta' Malta. U biex nollu l-produttività tal-ħaddim Għawċi, rridu noħolqu xogħol produttiv u li jħallas aktar.
Dan jista jinkiseb ukoll minn investiment barrani dirett fil-gżira tagħna, dak li aħna nsejħulu foreign direct investment. Iżda issa li ġejna grey listed, dan ser ikun ħafna aktar diffiċli li jiġi mwettaq. Biex aħna noħorġu minn din lista, irridu issa nimplementaw ċertu miżuri biex nuru lill-pajjiżi l-oħra li aħna qegħdin nindirizzaw dawn id-difetti fis-sistema tagħna u li aħna lura qegħdin nieħdu bis-serjetà l-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus u kontra l-korruzzjoni. Issa biex il-gvern ipprova jevita l-grey listing kien diġà beda jdaħħal miżuri biex jagħmel hekk. Issa li ġejna grey listed dawn il-miżuri bdew jiżdiedu u se jibqgħu jiżdiedu. U x'inhu mawħut minn dawn il-miżuri li jolqtu liż-żejr. Jiena f'xogħol niltaqa' ma' ħafna klijenti, kollha jilmentaw għaliex marru l-bank biex joħorġu xi flus jew biex ipoġġu xi flus u ġewlhom belf mistoqsija. Jew klijenti li għandhom investimenti ġewwa l-Istati Uniti li ħadmu għalihom u fadluhom waqt li kienu qed jaħdmu hemm u li llum għandhom diffikultà kbira biex jagħmlu li jridu bifluhom. Jew inkella klijenti li ġew mitluba jimlew formuli online biex jispjegaw sal-anqas dettall flusom minn fejn ġejjin, meta dawn ħaddiema bil-paga jew meta huma self-employed żgħar. Oħrajn imorru biex jixtrijaw bihom proprjetà u għand in-notar jiġu mitluba biex jissottomettu numru ta' dokumenti, inkluż anke kontijiet tad-dawlu tal-ilma u statements tal-bank. Jistaqsuni imma dan għalfejn ma jafux il-flus tiegħi minn fejn ġejjin. Oħrajn fl-NGOs li jiena naħdem magħhom ukoll fil-qrib, qed jiġu mitluba jimlew formuli kontra formuli u jirrispondu l-mistoqsijiet biex juru dawn il-ftit 100 ta' euro li huma jrnexxielhom jiġbru ġo sena mingħand minn ġew. Dan ħbib tiegħi huwa l-effett tal-grey listing fuq iż-żejr. Ħela ta' ħin biex jimtlew dawn il-formuli u biex nagħtu tweġibiet mitlubin minna. Konfużjoni għax ma nifhmux x'aħna niġu mitluba. U għaliex qed niġu mitluba dan. Spejja żejda wkoll għaliex dan kollu mbagħad jiżdied mal-kont u direttament jew indirettament irridu nħallsu għalih. Nuqqas ta' produttività għaliex biex inti tkompli tagħmel l-istess attività llum, trid aktar ħin biex timla dawn il-formuli anċillari u allura inti fl-istess ħin qed jirnexxilek iddaħħal anqas xogħol, żidulek l-ispejjeż u l-ħtijak awtomatikament naqas. Is-self-employed iż-żejr minn ħaddem ikollu saħansitra jikkonsidra f'ċertu każijiet li jdaħħal ukoll iktar impjegati, sempliċement biex jieħdu ħsieb dak li aħna nsejħulu compliance. Jiena ma rridx niftiehem ħażin, kontroll dejjem kien hemm huwa tajjeb li jkun hemm kontroll, imma jrid ikun hemm kontroll li jkun bilanċjat mar-riskju tal-attività ekonomika jew kummerċjali. Illum jiena nħoss li f'Malta dan il-bilanċ intilef kompletament. Illum mal-ħażin weħel it-tajjeb. U dawn l-obligi ħoroġ qabbew piż kbir liż-żejr biex minn għalina li jidnu bit tal-kbir jitattew. U għalhekk li nibda nagħlaq billi nħares hawnhekk madwari. Qegħdin hawnhekk ġewwa swar sbieħ tax-ċittadella, evokattivi tal-kuraġġ u tar-reżiljenza li wrew mis-sirijietna fl-assedju l-kbir kontra l-għadu. L-għadu ta' Malta llum mhux l-Imperu Ottoman, iżżuma l-elementi ta' kriminalità organizzata li jirnexxielhom jinfiltraw l-istituzzjonijiet tal-pajjiż f'kull livell tagħhom. Bħala poplu llum huwa mitlub minna li nerġgħu nsibu fiduċja f'xulxin u biex ngħinu li l-pajjiżna jerġa' jirbaħ il-fiduċja tal-komunità internazzjonali. Irridu nagħmlu dan billi nerġgħu nsibu l-valuri, il-valuri tal-onestà, tal-integrità u tal-irġulija u nipprattikawhom f'ħajjitna, fir-relazzjonijiet tagħna bejnietna, f'xogħolna u fuq kollox ngħadduhom, nalmuhom u nrawmuhom f'uliedna. Jiena ma rridx li wliedi jikbru f'pajjiż fejn il-ħajja pubblika qiegħda kontinwament tagħtihom eżempju mill-lar u fejn minkejja l-opportunitajiet li nfetħu lilhom bis-ħubija ta' pajjiżna fl-Ewropa u ma jiġhom xekla milli jieħdu dawn l-istess opportunitajiet għal diversi raġunijiet. Minn hawnhekk għalhekk jiena nagħmel appell lill-poplu Malti biex bħalma dejjem għamilna meta ġejna msejħin nerġgħu nqumu għall-isfida u bl-aqal tagħna, bil-kuraġġ tagħna. U b'mod speċjali permezz tal-għażla tagħna meta aħna se niġu msejħa biex tagħmluha, naħdmu l-kol flimkien biex noħorġu lil pajjiżna minn dan il-mument diffiċli li jinsab fih. U għalhekk iva jiena wkoll nemmen fil-poplu tagħna u għandi fiduċja sieħa f'pajjiżi. Grazzi.